F'jum il-miliet pajjiżna rreġistra 50 każ ġdid ta' coronavirus hekk kif bejn il-ħamis u l-ġimgħa fiequ 124 persuna oħra. Dan wassal biex komplew naqsu l-każi attivi li jista' jgħoddu għal 1362. Minn meta feġġ l-ewwel każ ta' COVID-19 f'pajjiżna propju fis-7 ta' Marzu, f'pajjiżna ġew irreġistrati aktar minn 12,000 persuna pożittiva għal dan il-virus. L-ammont totali ta' dawk li fiequ sal-lum jammont tal-10,547. Intant skont informazzjoni mill-Ministeru tas-Saħħa mill-każi li ġew irrappurtati il-ħamis 25 każ ittieħdu wara kuntatt ma' qraba li kienu infettati. 9 persuni ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 14 il-persuna kienu f'kuntatt dirett ma' persuna pożittiva, fil-waqt li 5 persuni ħadu l-virus minn attivitajiet soċjali. Fortunatament f'jum il-miliet ma ġiet irrappurtata ebda mewta kawża tal-pandemija. Sa issa l-imwiet kawża tal-virus f'Malta jgħoddu għal 203. Jum il-miliet immarka l-ewwel jum mingħajr vittmi fi 12 il-jum. Intant sa issa f'pajjiżna Diċembru ħalla 66 vittma tal-pandemija. Bħalissa f'Malta hemm 155 persuna li qed tingħata l-kura l dan il-virus fi sptarijiet, fosthom 10 persuni fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Ħafna issa qed jittamaw li jekk kif is-sibt tasal l-ewwel kunsinna tal-vaċċin ta' Pfizer-BioNTech f'pajjiżna u l-ħadd jibda l-proċess tat-tilqim jibdew joqsu bil-mod in-numru tal-każi tal-virus f'pajjiżna.